L-Odwa tajba. Nilqakom għal-Qudiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri għad-disa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-għola ta' smawiet u paċi f'nat il-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa tal-tana. Inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox inti rid li fil-misteru tal-għid iseħħ il-patt li biħerġajt ħabbibna miegħek. Għatinna li ngħixu ta' bil-ħaq skont il-fidi li bil-ferħ nistqarru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li jwalla miegħek jgħixu jsaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qarrim il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, wara l-fejqan tal-Matub, waqt li Pietru u Ġwanni kienu għadhom qegħdin ikellmu l-poplu, resqu fuqhom il-qassisin u l-kmandat tat-Tempju s-Saduċej, għax ma felħux jisimgħuhom jgħalmu lill-poplu. U bl-istess qawmin ta' Ġesu ixxandru l-qawmin mill-imwiet. Għalhekk meddew idejhom fuqhom u żammewhom fil-ħabs għal-għada għax kien ġa sar fil-għaxija. Imma ħafna minn dawk li kienu simgħu il-kelma emnu u l-att tagħhom kien jilħaq mal-5,000 ruħ. L-għada, il-kapijiet tagħhom u x-xjuħ u l-kittieba iltaqgħu f'Ġerusalemm. Kien hemm għandna l-Qasis il-Kbir, Kajfa, Ġwanni, Alessandru u daw kollha li kienu mill-familja tal-Qassisin il-Kbar. Għedu lill-Apostli fin-nofs u staqsewhom: Intom bliema qawwa jew fisem min għamiltuh dan? Pietru, minn bl-Ispirtu Santu wieġeb: Kapijiet tal-poplu u xjuħ, intom illum qegħdin tistħarġuna fuq il-ġid li għamilna lil wieħed minn marit u biex dan fiq. Mela kunu wafu intom il-koll u l-poplu kollu ta' Iżrael. Jekk dan ir-raġel li hawn qudiemkom qawwi sħiħ, dan ġara bis-saħħa tal-isem ta' Ġesu Kristu ta' Nażaret, li intom sallabtuh u Alla qajmu mill-imwiet. Din il-ġebla li intom il-bennejja warrabtu u li saret il-ġebla tax-xewka. F'ħadd ħlief ma hemm salvazzjoni, għax imkien taħt is-sema ma hemm isem mod ieħor lill-bnedmin li biha aħna għandna nkunu salvi. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-Alla. Ngħidu flimkien il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjgħidu lill Iżrael għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħu mill-mulej għal dejjem it-tiba tiegħu.
il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Ejja nitolbuk mulej salvana, ejja nitolbuk mulej għatina r-risq. Imbirek minn ġej fissem il-mulej, imberkukom minn dar il-mulej, Jahwe u Alla u d-dawl tagħna. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Sekwenza. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għejd, għax feda l-ħaruf fin-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb Alla l-missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja nqerdet il-mewt u qamsit il-ħajja mill-qabar, isaltan, rebbieħ. Ejdinna Marija, ħabrinna, fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu li rxoxta fis-seb tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa, il-liżar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih ittamajt. Marru l-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. U nemmnu li llum Kristu rxoxta tas-sew mill-imwiet. Int mela Sultan, ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen. Alleluja. Dan l-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu reġa' der lid-dixxipli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk. Xmun Pietru, Tomas li jgħidulu t-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilija u li Zebedew tnejn oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien. U xmun Pietru qalilhom sejjer nistat. Qalulu ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu id-dajsa u dak il-lejl ma qablu xejn. Fil-għoddu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom għandkom x'tieklu ħbieb. Le, weġbuh. Qalilhom wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru, il-mulej dan, għalhekk xmun Pietru kif sema li kien il-mulej, xeħed fuq il-libsa ta' fuq għax kien għoddu għeri u ntefa l-baħar. Id-dixxipli l-oħra, billi ma kienux imbeda wisq mill-art, imma xi 100 metru biss, resqu bid-dajsa ikaxkru warahom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art, raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuq u ftit ħobs. Qalilhom Ġesu, nowlu hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom qbattu. Xmun Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira u minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu, ejjew kulu, imma ħadd minnhom ħadd mid-dixxipli mas-sogra jistaqsih, int min int? Għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobs u newwilulhom. U hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara l-qawmien tiegħu mill-wiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-mulej dan huwa il-kliem illi qal id-dixxiplu l-maħbub hawnhekk
kif smajna fl-Evanġelju skont San Ġwan, kliem li bih jistqar li Ġesu huwa ħaj. Hawnhekk għandna dan ir-rakkont sabiħ ta' dawn is-7 dixxipli illi marru biex jistadu. Pietru qalilhom sejjer nistagħu marru miegħu. U għalkemm ħafna minnhom kienu jifhmu fis-sajd, ma dikinhar ma qabdu xejn. U meta reġgħu lura jaraw xi ħadd fix-xatt hemmhekk m'arfux li kien Ġesu, imma meta dan jgħidilhom biex huma jitfgħu x-xibka n-naħa tal-lemin tal-baħar, għalilhom itfgħu x-xibka n-naħa tal-lemin u ssibu. Dawn kellhom l-intuizzjoni li jippruvaw jagħmlu hekk u fil-fatt hemmhekk qabdu ħafna ħut. Xibka 153 ħuta kbira. U kien f'dan il-mument li huma għarfu propju illi dan kien Ġesu u li Ġesu kien ħaj. Hawnhekk qed nitkellmu fuq rakkont ta' ġrajja wara il-mewt tiegħu. Minn fejn għarfu li hu Ġesu? Mill-kelma tiegħu, kelma qawwija, kelma li tagħmel dak li tgħid, kelma li tagħmel il-ġid u l-ġid bl-abbundanza. Fil-fatt kienu jafu lil Ġesu hekk qabel ma miet, dawn id-dixxipli kienu jafu li Ġesu kellu din il-kelma qawwija li biha kien iseħħ dak li jgħid, kelma li dejjem tagħmel il-ġid. Hemm rabta ta' din il-ġrajja tal-lum dar-rakkont ma dak li naqraw fl-Evanġelju skont San Luqa pjuttost lejn il-bidu fil-5 kapitlu, meta Ġesu darba jitla fuq dajsa li kienet ta' xmun, ta' Pietru ġifieri. U wara li jgħallem lin-nies jgħidlu issa oħorġu aqtfu l-barra u kalaw iġbik tagħkom għas-sajd. Dikinhar kien hemm anki Ġakbu u Ġwanni fost oħrajn. U xmun jgħidlu għamilna li sħiħ nitħabtu u ma qbadna xejn, imma laqiet tgħid int ħankala ġbik. U hekk għamlu dikinhar u San Luqa jgħid qabdu kotra hekk kbira ta' ħut li xbik qoddu kien għoddu nqasam. Araw ix-xebħ ta' dan ir-rakkont li smajna llum ma' dak li jgħid San Luqa, bid-differenza illi f'ta' San Luqa kien għadhom id-dixxipli fil-bidu ma' Ġesu, propju fil-bidu nett, għallu mallem. Hawnhekk dad-dixxiplu jgħid il-mulej dan, mallem il-għaliex huwa dak li nimxu warajh għax il-kelma tiegħu hija dik li tiggwidana, imma l-mulej tfisser aktar. Meta tgħid il-mulej ġifieri dan huwa Ġesu li rebaħ il-mewt. Dan huwa Ġesu li l-kelma tiegħu hija rebbieħa. Sa x'jgħidilna għall-ħajja tagħna dan ir-rakkont sabiħ tal-Vanġelu llum? Ifakkarna kemm il-kelma ta' Ġesu għalina hija kelma qawwija, hija kelma li tagħmel id-differenza f'ħajjitna, kelma li ġġib il-ġid u ġġib b'abbundanza. U għalhekk tħeġġiġna illum il-kelma ta' Alla biex niftħu qalbna għal dak li jgħid Ġesu u nfittxu dak li jgħidilna għax hu li jurina id-direzzjoni
tajba għal-ħajja tagħna bħalma qalilhom itfgħu iġbik tagħkom in-naħa tal-lemin u ssibu. Imma hemm ħaġa oħra importanti fil-kelma tal-Alla llum. Li Ġesu jridna nagħmlu l-isforz tagħna. Hawnhekk li dawn id-disċipli Ġesu seta' qalilhom meta qalulu urawh li ma qabdu xejn ħut qalilhom ejjew fqgħu. Issa nipprovdi jien fil-fatt. Ninnutaw hawnhekk li wara li qabdu ħut u ġew lura fuq ix-xatt jaraw il-Ġesu bil-faħam hemm bil-ħut u bil-ħobs. Ġifieri diġà kellu Ġesu u seta' provda minn hemm. Imma rrid li huma jagħmlu l-isforz tagħhom fid-direzzjoni li qalilhom hu. Imma rrid li jagħmlu huma jagħtu l-kontribut tagħhom, is-sehem tagħhom. Fatt jgħidilhom ġibu s-saftit ħut minn dak li intom battu. Illa li dawn imorru flimkien il-kelma ta' Alla li turina id-direzzjoni tajba, imma l-isforz li rridu nagħmlu aħna wkoll biex nimxu f'din id-direzzjoni. U għalhekk din it-talba li nagħmlu l-mulej illum, nitolbuh li aħna jkollna dejjem qalbna miftuħa għall-kelma tiegħu, speċjalment anke fit-talb il-kelma li turina f'liema direzzjoni għandna nimxu. U nitolbuh ukoll jgħinna nagħmlu dejjem l-isforz tagħna ħalli nimxu fid-direzzjoni li jurinaw. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli ixxandar l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Iftħilna mulej qalbna għall-kelma tiegħek. Konvinti li hija l-kelma li dejjem tagħmel il-ġid, tagħmel differenza pożittiva fil-ħajja tagħna nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Jiena mulej biex għana dejjem nagħmlu l-isforzi tagħna fid-direzzjoni li turina inti nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbuk biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu fil-marad tagħhom nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tgħinna dejjem narfu nozzu il-ħajja fil-waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex tagħmilna dejjem strumenti tal-paċi tiegħek nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattan li qed nagħmlulek illum, żommna dejjem fl-imħabba tiegħek fi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u ta' mqazza kollha tiegħu. Wettaq mulej l-offerti tal-għid li bil-qima kollha qegħdin nagħmlulek u permezz tagħhom għamel li ninħallu minn kull irbit tal-art u nintlow b'xewqat tas-sema bi Kristu Sidna. Amen.
المولي معكم ومياك ukoll. نرفع قلوبنا لفوق Nerfawhom lejn il-mulej. نزو ħajli l-mulej alla tagħna Ek sewwa u xieraq. sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie issagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawm minn tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddeselek nitolbuk dan offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġarat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Henna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Giusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jiena talilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iw nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek. Ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Affrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la daħanniex fit tiġrib isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha s-slim u laqda li jintrid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem u magħkom. miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf Talla li tneħħit nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħit nubit tad-dinja ħenna lina. ħaruf Talla li tneħħit nubit tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix jidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Xerred dejjem u lejħni nagħtihek fuq dawk li inti salvajt u żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex daw kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-ferħ tal-qawmin tiegħu u li jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Inroddu ħar lill-Alla, alleluja, alleluja. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Nhar il-Ħadd li ġejja l-festa ta' ħnina divina nofru dan ir-Rożarju b'talba biex il-Madonna dejjem tgħinna ħalli narfu l-ħnina kbira ta' Alla għalina u niftħu qalbna liha. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna għejna u qafmana. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina l-inti omna, għalik jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern, u ġenna l-erbeħ kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Billi qegħdin fl-ottava tal-Għid ngħidu il-misteri tal-Glorja. Nikkonsidraw flow il-misteru tal-Glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobisna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina l-inti omna li kisma talb tagħna dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. U ġenerew kollha u jien id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-Glorja meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħtnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrina dobitna ħarisna minnar tal-infern. Kull ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-glorja meta sina Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsla ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina, la taħannix fit-tiġrib, isteħrisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrina dobitna ħarisna minnar tal-infern. Kull ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-Ruħu l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobsla ta' kuljum għatina llum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħa tijarina, la taħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mperek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina l-inti omna li kisma tarbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu għafrina dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-Glorja meta Sittna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missinna ninti fis-smawiet itqaddes ismek tili satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobisna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-dubietna bħalma naffru minnu ħati għalina la daħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa perek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mitinbejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimo Rina l-inti omna li kisma tarbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. O Ġesu għafrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina,
ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwalejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan għat-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuf tiegħek. O ħanino pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa Missilna li inti fis-smawiet il-qaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobisna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib isteħlista mid-deni għammen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirk inti fost n-nizampirek kif frotta ġuftijak Ġesu. Għaddisa Marija u malla tlopalina mitinbin, issa u fissija tal-mewtana għammen. Gloria lil-Missiru lil-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem għammen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattalbtana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibenalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisalla. Ħenna lina. Trinita qaddisa alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Malla. Itlopa lina. Imqazza xeba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Ta' Kristu. Itlopa lina. Il-Knisja. Itlopa lina. Tal-ħnina. Itlopa lina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. Xebba. Itlopa lina. It-tama. Itlopa lina. Liżjed safja. Itlopa lina. Liżjed nadifa. Itlopa lina. Blateba. Itlopa lina. Li tistħoq l-imħabba. Itlopa lina. Tal-aġeb. Itlopa lina. Tal-parir it-tajjeb. Itlopa lina. Ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollok għaqal. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mera ta' qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tieba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlopa lina. Bib tas-sema. Itlopa lina. Kewba ta' filgħodu. Itlopa lina. Seħħa tal-morda. Itlopa lina. Kien tal-midinbin. Itlopa lina. Farax tal-migranti. Itlopa lina. Farax tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlopa lina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Għafrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Għatilin għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngadu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazzo glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li sammiki l-Arkanġlu tħolalina fit-taqbida. Kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażinu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqwa fost iqtajja tas-sema itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jiġġarrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Talba li San Giuseppe, slima lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha,
Mija Kristu trawem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppe kun missira lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzoni, Itlob għalina. Beata Addeodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtina t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għadina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-Glorius tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.